Malta ħafna aħjar minn ta' 10 snin ilu. Fl-isfond li fuq il-midja soċjali għaddejja dik imsejħja 10-year challenge, fiż-żurriq il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat tkellem dwar kif 10 snin ilu l-kwistjoni prinċipali għall-poplu kienet il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Illum il-ġurnata l-poplu għandu rasu mistrieħa. Quddiem folla mdaqsa l-Prim Ministru semma kif 10 snin ilu kulħadd kien jitbekka x-xogħol u llum ġustament il-ħaddiema qed jitolbu kwalità ta' xogħol aħjar għaliex in-narrattiva tal-poplu nbidlet frott tal-bidla li nġabet minn dan il-Gvern. Kulħadd kien tgħallem x'inhu deficit, illum kulħadd tgħallem x'inhu surplus BPI. U l-antana il-viżjoni tagħna hija li ntellaw ġenerazzjoni li ma taf x'inhu deficit. Hemmhekk irridu naslu li t-tfal tagħna meta jisimgħu il-kelma deficit jgħidu dak xi jkun eżatt. Il-Prim Ministru saħal qabel min kien juża s-servizz ta' childcare kien meqjus bħala sinjur. Illum kulħadd juża s-servizz ta' childcare b'xejn, qal il-Prim Ministru fost iċ-ċabċib ta' dawk preżenti. Il-Prim Ministru semma wkoll il-pensjonanti li 10 snin ilu kienu meqjusa foqra u llum qed jirċievu żieda wara l-oħra. Brabta mal-pensjonanti tkellem dwar is-settur tas-saħħa u qal li għall-kuntrarju tal-passat illum ma ssibx il-mediċini out of stock. Nistgħu nieħdu wkoll ritratt tat-10-year challenge tal-infrastruttura tal-pajjiż saħa il-Prim Ministru. Illum il-ġurnata it-toroq il-ġodda li qegħdin isiru ġewwa il-pajjiż u li fi żmien 7 snin ħankunu għamilna it-toroq kollha ta' dan il-pajjiż BPI. Hawnhekk reġa' semma l-viżjoni tiegħu li għas-snin li ġejjin it-trasport pubbliku jkun b'xejn għal kulħadd. Frott il-bidla li ġab dan il-Gvern, il-Prim Ministru spjega kif 10 snin ilu anke l-faqar kienet jolli rasu u llum dan ġie indirizzat u naqas ferm. Joseph Muscat qal kif 10 snin ilu żieda fin-numru ta' turisti li issa niksbuha f'sena qabel konna nirreġistrawha f'6 jew 7 snin. Kif irnexxielna nġibu dawn ir-riżultati permezz ta' mod iffukat ta' kif inħarsu lejn swieq ġodda. Ħbib tiegħi din is-sena pajjiżna hekk Alla jrid ħajkun qed jmiss 3 miljun turist ġewwa Malta. B'referenza drittijiet ċivili, Dr. Joseph Muscat għalhekk. Illum il-ġurnata inti għandek dritt illi tiżżewweġ lil min tħobb. Ħaġa sempliċi u ċara fejn qabel il-Gvern kien joqgħod jidħol letteralment fil-kamra tas-sodda tan-nies biex joqgħod jistmak b'mod kważi morali. Bil-pulizija morali kważi konna spiċċajna. Llum il-ġurnata il-Gvern ma jidħolx fil-ħajja privata tan-nies. Ma jidħolx fil-ħajja privata tan-nies. Il-Prim Ministru rimarka li minkejja dawn il-bidliet għad hemm xi ħaġa li ma nbidlitx. Is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista għadha l-istess bħal 10 snin ilu u għadu partit maqsum u mifrut. Is-sitwazzjoni fl-oppożizzjoni titfa' aktar responsabilità fuqna bħala Gvern. Bl-aġenda riformista ta' dan il-Gvern, il-Prim Ministru semma wkoll kif inbidel għall-aħjar is-settur edukattiv u qal kif 10 snin ilu ma kienx hawn trasport b'xejn għall-iskejjel u l-prezzijiet tal-uniformijiet kienu karatterizzati minn suq salvaġġ filwaqt li llum għandek prezz regolat għall-uniformijiet ta' tfal tal-iskola. B'ton li l-Prim Ministru qal il-Gvern xorta huwa saqajh mal-art u quddiem din il-bidla pożittiva jaraf li għad fadal fejn irridu inbidlu. F'10 snin jekk neħdu żewġ ritratti l-istess bqajna. U għalhekk id-dibattitu l-kbir li għandna bżonn dwar il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-Parlament tagħna. Dibattitu li huwa sensittiv imma dan il-Gvern bil-fors irid jagħmel għax huwa parti min-natura tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.